gwida l-ewwel li tippromovi t-talent lokali. Din hija l-kanzunetta tiegħi Għaniet fuq kliem ta' Emil Kalleja Baylis u mużika ta' Andrew Zara. Nispera li togħġobkom. Provajt il-listen dan il-kliem imma weġa f'qalbi kont ħassejt għax għaraft ir-realtà u bkejt li dawn Għaniet bħal donni nsejt u kliem kien tar marriq dak li kien qalbi sal-itfall għax issa wasal żmien qajmu l-Għaniet dawn m'għandhomx isiru tifkiriet li ma rridx nisma' biskit skit li lejra ħallit vojt mingħajr dawn l-Għaniet. Dawna din l-identità żgur tkantaw mill-qlub b'sinċerità u kulħadd kien qisu ħass